Michelle Muscat żaret iċ-ċiklisti li qed jieħdu sehem fil-maratona tar-roti fil-kulleġġ ta' San George Preka il-Ħamrun. Fil-kulleġġ bħalissa l-klassijiet huma armati differenti mis-soltu u minflok il-bankijiet tal-iskola wieħed jista' jsib wirjiet ta' arti u skultura mtella mill-istudenti għalliema u ex-studenti fost l-oħrajn. F'appelli għamlet Michelle Muscat qalet li dawn il-maratoni huma importanti għal pajjiżna, speċjalment fejn tidħol l-għajnuna li minna jkunu jistgħu jgawdu it-tfal tal-Ursolini. Nappella l-ħafna nies li jiġu hawnhekk jattendu din l-iskola l-għalliema u t-tfal, l-istudenti kollha jagħmlu effort kbir biex jitellgħu mhux biss il-maratona tar-roti, għax barra maratona tar-roti hemm ukoll ħafna attivitajiet oħra li qegħdin isiru ġewwa l-iskola u naħseb ikun għan tajjeb li jekk dak li jkun f'dan il-weekend daqstant sabiħ jiġu ftit hawnhekk u jagħtu donazzjoni żgħira li tkun tfisser ħafna lil dawk it-tfal. Fil-maratona li tiqpa' dejja sal-ħadd fid-9 ta' filgħaxija qed jieħdu sehem madwar 300 persuna li 90 minnhom huma ċiklisti. Sa dan it-tant, il-ġimgħa filgħaxija, Michelle Muscat kienet ukoll mistiedna l-ikla li saret bilan li jinġabru fondi b'risq il-Hospice Malta. Michelle Muscat wedet lil Hospice Malta li ħassir ħidma konġunta biex din l-għaqda tkun tista' tiqpa' tajn persuni b'mart kroniku u se tingħata l-għajnuna kollha possibbli. Min-naħa tiegħu iċ-chairperson tal-Hospice Malta, Vincent Zammit, irringrazzja lil daw kollha involuti fl-attivitajiet biex jinġabru l-fondi u li permezz tagħhom Hospice Malta tkun tista' tiqpa' taħdem biex tajn persuni morda bil-kanċer, mart tal-pulmun u mart tal-qalb. U ringrazzja lil Michelle Muscat tal-li laqa din l-istedina li kienet suċċess fejn inġabru ammont sostanzjali ta' euro b'risq il-Hospice Malta.